Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Ħattasal it-talba tiegħi għandek mulej, għati widen għat-talba tiegħi. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa kif innuxxira narblu ftit il-kuxjenza tagħna, nitolbu maħfra sinċira lill-Alla u nweduh li nwarbu kull ħażen li jista' jfixkilna fil-mixja tagħna lejh. Inti Mgħallem tajjeb tagħna mulej ħniena, Inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħniena, Inti l-ħajja tagħna mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu dil-Quddisja b'suffraġġju għal Ruħ Pol Magro. U Alla ħanin li tista' kollox fit-tieba tiegħek bijat minna kull awġ biex inkunu ħielsa fir-ruħ u l-ġisem u naqduk bla xkil ta' xejn. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostolu lil Titu. Għażiż, int għallem skont id-dottrina sħiħa li x-xjuħ ikunu żina, għaqlin, serji, meqjusa, sħaħ fil-fidi, fl-imħabba u fis-sabar. L-istess in-nisa xjuħ għandhom iġibu ruħhom kif jixraq lin-nisa qaddisa, ma jqassux fuq ħadd ieħor, anqas ikunu l-sira tal-inbit. Għandhom jgħallmu it-tajjeb biex hekk idarru n-nisa żgħażagħ iħobbu l-żwieġhom u lil-uliedhom. Ikunu meqjusa, safja, nisa tad-dar, twajba u bidjanti għal żwieġhom ħalli l-kelma ta' Alla ma titkasbarx. Hekk ukoll ħeġġeġ liż-żgħażagħ biex ikunu meqjusa u qis li inti nnifsek tkun f'kollox mera ta' bniedem li jagħmel it-tajjeb, bniedem ta' dottrina safja, ta' serjetà, li għandu kelma sħiħa li ħadd ma jsib xi jgħid fiha, sabiex kull min jieħodha kontra tagħna jibqa' imħawwad billi ma jkollu xejn ħażin xi jgħid fuqna. Għax deret il-grazzja ta' Alla għas-salvazzjoni lil bnedmin kollha. Trawwimna inwarbu il-ħażen u l-ġibdiet tad-dinja biex ngħixu bir-razna u l-ġustizzja u t-tieba f'dan iż-żmien u nistennew it-tama ħinja u d-dera tal-glorja tal-kbir Alla u Salvatur tagħna Ġesu Kristu. U li ta' lilu nnifsu għalina biex jifdina minn kull ħażen u jnaddafna u jagħmel minna poplu magħżul għalih, poplu mħeġġeġ għall-emil it-tajjeb. Il-kelma tal-mulej. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Avda fil-mulej u għamel it-tajjeb, għammar fl-art u tgħix b'moħħok mistrieħ. Qiegħed fil-mulej il-għaxqa tiegħek u jagħtik dak li tixtieq qalbek. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Fi ħsieb il-mulej il-ħajja tat-tajbin u wirthom jibqa' għal dejjem. Il-mulej isaħħaħ il-mixi tal-bniedem, iwettqu u jitaxxaq bit-triqtu. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Dbiet mill-ħażen u għamel it-tajjeb biex tibqa' tagħmmar għal dejjem. Il-ġusti jirtu l-art u jammru fija għal dejjem. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti jgħid il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu u namru għandu.
Alleluia. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien ġa suqal, wieħed minnkom ikollu għaddej qiegħed jaħrat jew jira. Meta jidħol mill-għalqa x'ser jgħidlu? Ejja Isa woqgħod għall-ikel. Jew lesti li x'niekol, ilbes il-fardal u newwilli sa ma nikol u nixrob jien, imbagħad tiekol u tixrob int. Jaqgħu se jrodlu ħajr lil għaddej tal-li jkun għamel li ordnalu. Ekku koll intom, meta tagħmlu kull ma ordnati, ejdu, aħna għaddejja li ma niswew għal xejn, għamilna biss dak li kellna nagħmlu. Il-kelma tal-mulej. Bil-qiegħda nagħmlu ħsieb qasir. Mela eżis kemm huwa sabiħ li ngħixu ħajjitna rib il-mulej Alla tagħna. Għaliex? Għax il-preżenza ta' Ġesu tnissel fina il-paċi li tant nixxenqu għalija bit-taqlib tal-ħajja ta' kuljum u anke f'ċirkustanzi li jkollna ħabtu wiċċna magħhom li mhux dejjem ikunu faċli għalina. U allura dan nistgħu eżis nesperjenzawh meta narfu is-sit ta' ħajjitna. Is-sit ta' ħajjitna mhux jien u int. Is-sit ta' ħajjitna huwa hu il-mulej tagħna Ġesu. Dak huwa s-sit ta' ħajjitna. Waħna biss għaddejja tiegħu. Allura anke jekk f'silta oħra isejħilna ħbiebu, il-għaddej huwa dak li ħajtu tiddependi fuq is-sit. U għalhekk il-għaddej huwa dak li ma jistax jippretendi li huwa s-sit. Eżis kemm drabi forsi aħna ppruvajna li nirraġunaw b'dan il-mod fir-relazzjoni tagħna ma' Ġesu. U forsi dan għamilnieh kull meta ppruvajna ngħixu il-bot minnu jew inkella mingħajru għax forsi ħsibna li nistgħu nkunu aħjar. Imma fil-fatt ma nkunux aħjar, imma nkunu war. U allura kemm inkunu żbaljati meta nagħmlu hekk. U xirrit nagħmel jien? Nitlob lill-mulej għalfejn biex iżommna qrib tiegħu u jipproteġina minn kull ħażin. U allura din hija t-talba li nagħmlu dalgħodu l-Ġesu. Anke jekk nimxi mulej f'witmu dlam ma nibżax. Għaliex? Għax inti miegħi u jekk inti miegħi jien kuraġġjuż. Mela eżis importanti ħafna li Kristu ikun ma' kull wieħed u waħda minna. U jekk ikun hekk, l-affarijiet imorru iktar aħjar fil-ħajja tagħna. Bil-wieqfa. Ħuti nitolbu lill-Alla li ħalaqna biex inħobbuh u naqduh f'ħutna sabiex xienna nwettqu l-pjan tiegħu għalina għalhekk ngħidulu wettaq xogħol idejna mulej. Għall-Papa, l-isqfijiet u s-saċerdoti u daw kollha li jaqdu fil-Knisja sabiex ikunu dejjem lesti li jaħslu riġlej l-oħrajn bl-imħabba u l-umiltà ta' Kristu nitolbu. Għall-paċi bejn il-bnedmin sabiex bis-sem ta' kulħadd timbena dinja aħjar nitolbu. Għaż-żgħażagħ li għaddejjin minn xi diffikultà sabiex isibu nies li jgħinuhom jibnu fiduċja fihom infushom u fil-ħajja nitolbu.
għal din il-komunità nisranija sabiex minn jum għal ieħor tikber fil-fidi u fl-imħabba nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu t-talba personali tagħna. Mulej fik aħna nistkennu u minn għandek nitolbu l-għajnuna sabiex ħajtna ssir dejjem iżjed tixbaħ lil ħajja ta' Kristu li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-imbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li unidma qoddimek u għamel li jkun joġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti, widnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sakrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lill-Alla il-missier li jista' kollox. ħares bislim mulej lejn is-sagrifiċċju li aħna sir innofrulek biex naqilgħu btiba qaddisa l-frott tal-passjoni ta' ibnek li qegħdin inġeddu f'dan is-sagrament bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Mister Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ikullhom kienu raddulek ħajr. Għax int fit-tiba tiegħek laqt il-bniedem wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu, fil-ħnina tiegħek fdejtu bi Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-koll ferħana jifaħru kismewit mas-serafin il-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewtu l-art minnija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Infaħruk Mister Qaddis għal-kobor tiegħek għall-erfu l-imħabba li bihom għamilt kollox. Ħlaqt il-bniedem ġbija tiegħek, fdajtlu fidejh id-dinja kollha biex jieħu ħsieba, ħalli jaqdi lilek waħdek ħalleq tiegħu u jisaltan fuq il-ħlejjek kollha. U meta ma qaċ rida tiegħek u tilef il-ħbiberija miegħek, inti ma tlaqtux fil-jasar tal-mewt, imma ħennejt u waqaft ma' biex kull min ifittxek isibek. Kemm il-darba minn rajk dħalt f'patt mal-bnedmin u bil-profeti rawimthom jistennew is-salvazzjoni. U int, Mister Qaddis, hekk ħabbejt tad-dinja li meta waslet il-milja ta' żminijiet battilna l-ibnek il-waħdini Salvatur tagħna li sar bniedem l-Ispiritu Santu, twieled minn Marja Verġni, għadda ħajtu fostna u kien bħalna f'kollox minn barra fid-dnub. Huwa wassal b'xara tajba tas-salvazzjoni lill-imsejknin
il-fidwa lill-imjasrin, il-ferħ lill-imniktin biex itemm il-ħsieb ta' imħabtek tal-ilu nifsu għal-mewt u bil-qawmin tiegħu mill-imwiet qeret il-mewt u ġedet il-ħajja. U biex aħna ngħixu mhux aktar għalina nfusna imma għalih li mitwir xoxta għalina minn għandek missier fuq dawk li jemnu bad bħala l-aqwa don l-Ispiritu Santu biex itemm fid-dinja l-ħidma tiegħu u jagħti l-milja tal-qdusija. Nitolbu għalek mulej li l-istess Spiritu Santu joġbu jqaddes daw l-offerti biex isiru il-ġisem bid-dem ta' Sidna Ġesu Kristu għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-misteru kbir li joħallinna bħala patt tal-dejjem. Kif waslet is-sija li jkun imsebbaħ minnek Mister Qaddis u li kien ħab lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbu mal-aħħar u huma jieklu ħajl ħobs, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi, walla tiegħi, jiena nħobbok u nadulek. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, radd il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu bixorbu minnu bil-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi, mulej tiegħi, walla tiegħi, jiena nħobbok u nadrak. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej u l-mulej u għam minn bejn l-imwiet għax u l-mulej kull irkoppa temile kull il-sin jistqar Ġesu hu il-mulej. Għalek mulej aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-fidwa tagħna. Niftakru fil-mewt ta' Kristu fl-inżul tiegħu fl-imwiet. Nistqarru l-qawmin tiegħu għall-ħajja u t-tluħ fil-lemen tiegħek. U aħna u nistennew jiġi fil-glorja. Nofrulek il-ġisem tiegħu u d-dem tiegħu, is-sagrifiċċju li joġob lilek u li jiswa s-salvazzjoni tad-dinja kollha. Ħares mulej lejn il-vittma li inti nnifsek ħejjejt tal-Knisja tiegħek. Għamel fit-tiba tiegħek li daw kollha li jieħdu sehem minn dan il-ħobs u minn dan il-kalċi. L-Ispiritu Santu jaqqadhom f'ġisem wieħed u jsiru vittma ħajja fi Kristu għat-tifħir tal-glorja tiegħek. Ftakar mela mulej f'daw kollha li għalihom qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet kollha tad-dinja u l-ministri tiegħek kollha. Dawk li qegħdin jagħmlu l-offerta u dawk li hawn madwarna, il-poplu tiegħek kollu u l-bnedmin kollha li jfittxuk b'qalb safja. Ftakar ukoll f'dawk li mietu fis-slim ta' Kristu, fil-qaddej tiegħek Paul Magro u fil-mejtin kollha li inti waħdek taf il-fidi tagħhom. L-inna l-kollu lidek mis-sirħanina tina li mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Ġuseb Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha nkunu nistgħu niksbu l-wirt tas-sema fis-saltna tiegħek fejn maħlejak kollha meħlusa mit-taħsir tad-dnub bil-mewt insebħuk bi Kristu Sidna li bih titfawar id-dinja b'kull ġid.
بكريستو ما كريستو وفي كريستو jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil mnoħati għalina, la ddaħħalniex f'tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda għal ħnina tiegħek tkun għalija il-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan huwa Kristu l-għalinna. Jienu il-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Min jikol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Ħenjin dawk li jersqu lejh u jirċevuh mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Grazie Signor Anna, nħobbok Signor. If
bil-biqfa ngħidu ringrazzjament ta' wara tqarbin. Mulejja nemmen fik kollok verità, mulejja nitma' fik kollok ħniena, mulejja nħobbok fuq kollox kollok imħabba, mulejja nindem għax offendejtek kollok tieba, mulejja nqaddes ruħi bis-sagramenti tiegħek kollok dusija. Nitolbu. Inroddulek ħajr mulej għat qarbina mqazza li bija saħħaħtna bħalma intlejna b'din il-qawwa tas-sema hekk ukoll fit-tieba tiegħek għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex tibqa' fina sal-aħħar il-grazzja tal-ħajja sinċira bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Infaħru lil Marija tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li żbaħan ja bil-fer taqlub safi, Marija mħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed tawlidek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.